Tħabbret il-mewt ta' Monsinjur Francis Adeodato Mikallef mill-Ordni tal-Karmelitani Terezjani fl-età ta' 89 sena. Monsinjur Mikallef ħal ordinazzjoni saċerdotali tiegħu 63 sena ilu, illi matulhom serva wkoll bħala vigarju apostoliku tal-Kuwait tal-23 sena. Monsinjur Mikallef twiled f'Birkirkara fi 17 ta' Diċembru 1928 u ngħaqad mal-Ordni tal-Karmelitani fl-1947. 3 snin wara ġie ordnat qassis. Fit-tmiem l-istudji tiegħu f'Ruma war ritorna f'pajjiżna fejn għallem it-teoloġija morali u serva wkoll bħala superjur tal-monasteru kif ukoll superjur provinċjali tal-Provinċja Maltija tal-Karmelitani Terezjani u rettur tal-Kulleġġ Internazzjonali tal-Karmelitani f'Ruma. Kif il-5 ta' Novembru 1981 il-Papa Giovanni Paolo II ħattru bħala t-tielet vigarju apostoliku tal-Kuwait matul il-ħidma tiegħu u kien wieħed mill-ftit Ewropej li baqgħu fil-pajjiż waqt l-invażjoni tal-Iraq fl-1990. Dwar dan tkellimna ma' Patri Juan de Bono mill-komunità tat-Terezjani f'Bormla. Ix-xewqa tiegħu kienet dejjem li jirritorna fil-kunvent. Irritorna Malta, għall-ewwel kien f'dal-kunvent ta' Santa Teresa ġewwa Bormla, u mbagħad mar ġewwa Birkirkara u sal-aħħar momenti kien jagħti s-servizz pastorali, kien qaddes ta' kuljum jiftakruh sewwa Birkirkara, ġifieri dana pratikament sal-aħħar ta' wissu kien għadu jqaddes il-qudiesa ta' kuljum, kien jinżel iqarar u jekk tmur anki proprju hemmhekk tara li hemm ħafna memorji tiegħu għax jiftakruh, però fil-kunvent niftakruh bħala wieħed minna. Il-funeral se jsir nhar is-Sibt li ġej fid-9 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Sadattant Monsinjur Mikallef se jkun espost fis-Santwarju tal-Karmelitani Terezjani ġewwa Birkirkara. Wara l-funeral imbagħad il-ġisem tal-Monsinjur Mikallef jittieħed għad-difna fil-kripta tal-Knisja ta' Santa Teresa ta' Ġesu f'Bormla fejn wieħed isib madwar 170 patri ieħor illi ndifnu fl-istorja ta' din il-komunità f'pajjiżna. Din il-kripta li Net News kellu ċans li jżur hija waħda storika ħafna kif fiha wieħed isib ukoll l-Inkwiżitur illi ndifen fiha. Dan kif fi żmien il-kavallieri f'pajjiżna, il-kottoniera kienet importanti ħafna l-kavallieri fi żmien meta l-Belt Valletta kienet qed tinbena u għalhekk ħafna mill-istituzzjonijiet u awtoritajiet f'pajjiżna kienu fit-tliet tibliet u kienu nur illi wieħed jindifen f'din iż-żona ta' Malta.